Gvern immexxi minni jagħti serħan il-moħħ l-lawċin kollha u joffri opportunitajiet tal kwalità ta' ħajja aħjar. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg meta l-ġimgħa filgħaxija indirizza laqgħa f'Għawdex bħala parti mill-attivitajiet ta' jum il-ħaddiem. Elix Borg fid-diskors tiegħu tenna li l-iskop ta' din l-attività kien propju biex il-Partit Nazzjonalista jisma' u jkompli jibni l-viżjoni għal Għawdex. Stqar li wieħed għandu jħossu gburi li jgħix f'Malta u Għawdex u tenna li gvern ġdid nazzjonalista jagħti serħan il-moħħ li joffri kwalità ta' ħajja aħjar. Huwa stqar li gvern ġdid nazzjonalista jiggarantixxi li jibni sptar ġdid f'Għawdex li joffri servizzi għal kull min jiġi bżonnhom. Dwar il-konnettività bejn Malta u Għawdex il-Partit Nazzjonalista jibni flotta denja billi jagħmel użu tal-fondi Ewropej u brabta mal-VAT Elix Borg tenna li gvern nazzjonalista inaqqas ir-rata tal-VAT għal-restoranti mit-18% għal 7%. Determinat illi l-għawċin kollha iż-żgħażagħ, il-ħaddiema, in-negozji, il-familji, l-anzjani Għawdex iħossuhom komdi jgħixu hawnhekk, jinvestu hawnhekk, ikabbru familja hawnhekk, jiftħu negozju hawnhekk, jaħdmu hawnhekk, ikomplu jgħixu l-aħħar ftit ta' ħajjithom b'serħan il-moħħ bħal-anzjani. Dak huwa il-kuntratt tal-Elix Borg bħala Prim Ministru mal-Għawċin. Matul din il-laqgħa deputat nazzjonalista Chris Sajt tenna li Elix Borg jaf eżatt x'għandu bżonn Għawdex u għalhekk ġala darba jkun Prim Ministru iwaqqaf kunsill reġjonali li jiġi elett mill-Għawċin. Il-kandidat Frank Anthony Tabone stqar li gvern ġdid nazzjonalista verament se jkun qed joffri kwalità ta' ħajja aħjar u l-kandidat Luke Sajt tkellem dwar il-bżonn ta' aktar investiment fis-sistema edukattiva ta' Għawdex u fl-infrastruttura. Il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista Beppe Gallia tkellem dwar ħtieġa ta' konnettività aħjar bejn Malta u Għawdex fil-waqt li l-kandidat Norma Camilleri tkellmet dwar l-importanza li jsir investiment f'sistema li tagħti opportunità li tfal kollha b'abiltajiet differenti. Fl-istess attività Filip Spiteri li ġej mis-settur tat-turiżmu tenna li Għawdex mhuwiex joffri turiżmu ta' kwalità minħabba l-isfidi marbuta mal-infrastruttura. Matthew Gregg tkellem dwar il-housing affordabbli u tenna li prezzijiet tal-proprjetà qed ikomplu jolew sfida kbira li qed tolqob direttament liż-żgħażagħ. Polina Sajt tkellmet dwar ħtieġa ta' aktar għażla ta' xogħlijiet għal persuni b'diżabilità f'Għawdex dan fil-waqt li Margaret Spiteri semmiet kif il-poplu Għawċi jeħtieġ li jiġi moqdi b'servizzi aħjar fl-irħula. Joseph Merċi għali ġej mis-settur tat-turiżmu faħħar il-proposta tal-Partit Nazzjonalista biex inaqqas ir-rata tal-VAT fuq ir-restoranti. Apparti minn hekk Stefan Xerri tkellem dwar ħtieġa ta' aktar edukazzjoni fit-toroq tagħna brabta ma' ċikliżmu u sports ieħor.